Mas-senjurati għaw għedin iċċelebraw il-57 sena mil-ġurnata ta' żwieġ tagħhom, l-anniversarju ta' żwieġ. U nitkellmu ma' Dr. Censu Tabone aktar tard wara l-aħbarijiet bħalissa qed jiltaqa' mal-familjari tiegħu ma' wliedu, ma' l-irġiel ta' wliedu, man-nisa tagħhom bħalissa fil-Westin Dragonara fil-reception tagħna. Inkunu ma' Dr. Censu Tabone wara l-aħbarijiet wara li nkunu spiċċajna wkoll intervista tagħna ma' Sur Alfred Fenek. Tal-indipendenza, Dr. Censu Tabone. Inti qed tajja hemmhekk, inti qed tajja, 18-il sena tal-anniversarju tal-indipendenza, kemm jgħaddi żmien jgħidu. Intom telespettaturi tagħna dalgħodu għandkom jiena ngħidha għandi l-unuri kolli mistiedna tiegħi lil Dr. Censu Tabone u Sinjura Tabone. Żewġ personalitajiet, barra li żewġ karattri mill-aqwa, meta tkun tafhom mill-viċin, tkun taf kemm huma mill-aqwa. Illum qed jiċċelebraw il-75 sena mill-ġurnata tat-tieġ tagħhom. 57 kemm. Kabbartek fi tieħor, Dr. Tabone. Sa xejn jalla. Isma'ni, 57 sena mhix ċajta ta'. 57 sena żewġin. Bl-impenji ta' Dr. Censu Tabone, is-Sinjura Tabone kellha tqatta dawn il-57 sena naħseb bil-paċenzja kollha, bil-kalma kollha u bl-istess tader ix-xogħol li kellu. Doktor, kif isma' kif iltqajtu għajt? Kif iltqajtu? Tkajna Marsa l-Forn fejn huma kienu jiġu għas-sajf, aħna lawċin Marsa l-Forn kunu għaddu s-sajf hemmhekk u bil-mod il-mod l-affarijiet jisiru bil-mod. Hemm iltqajna mbagħad bdejna konna ngħidu ninnamraw aħna fi żmienna dil-kelma ma dawnx iżawha. Qisu sena wara li ħadd il-lawrja. X'ħaġa. Iżewġtu? Le, bdejna ninnamraw. Jiena ħadd il-lawrja fit-37 u diġi 38. U żewġna fil-gwerra. 57 sena jien. Fejn għadek l-ewwel darba Mrs. Tabone? Meta ħarġek tużaw il-kelma tinnamraw. Fejn għadek? Il-barrakka ta' fuq. Il-barrakka ta' fuq. L-ewwel bewsa li tajt. Hemmhekk kienet. Hemmhekk kienet il-barrakka ta' fuq. Imma nimmaġina dak iż-żmienijiet ovvjament kienu differenti. Mhux differenti. Mhux flaġija ma tkunx ħafna nies. U xtart ħafna xie taħlaq il-barrakka. Kellek restrizzjonijiet mill-ġenituri kemm tista' ddum barra? Mela, żgur. Alla ħares ma nkunx fid-disa rridu nkun ġewwa bil-fors. Kienet normali dik il-ħabta, normali. Tista' disa' u nofs. Illum jidru kmieni wisq illum. Ħallum bat nkonnu noqogħdu ftit isfel fl-intrata. Fl-intrata. Barra fil-bib. Basta fil-bib. Inti kont residenti għawdex għedtaj. Jiena kont residenti għawdex. Jimrejna l-ewwel taħt minn għawdex taħdax il-sena mort il-kulleġġ San Luigi. Fej bqajt b'sena differenza. Għaxa mill-sena għal-matrikola għawdex u ma konċ għaddejt u għagħajt matur għal-kolleġġ u fl-1930 għaddejt mill-matrikola għaddejt l-Università. Sinjura Tabone, meta kien beda l-karriera tiegħu fil-politika, kont appoġġajtu mill-ewwel jew kont ħadd kbira? Jew kont iddejjaq xi ftit? Le, jiena ma kontx niddejjaq għal xiena konna mdorrijin, kaxina missiri kien ħarax ukoll fil-politika, vol diri aħna. Kien kondiċjonat f'dak l-ambjent. Kelli kondiċjonat. Vol diri aħna konna dejjem ninteressaw ruħna qabel ma ħareġ huwa l-politika x'qatt ma seta' joħroġ imħobba li kien. Jiena ma ħarix l-politika, ħarix pjuttost tard, jiena kont tal-ħnej tal-isptar dak li jien essenzjalment. U bħala civil servant, dak iż-żmien kont se taħxa l-politika ħlief jekk tkun teacher tal-università. U meta sir teacher tal-università fl-1961, immedjatament ħriġ tal-politika, tlajt fl-eżekuttiv,
ħriġtu l-elezzjoni fin 1962 u ma tlajċ, u l-ewwel darba li tlajt kif fin 1966. U bqajt nitla sakemm kont noħroġ għall-politika. Se nkomplu nitkellmu ta' magħkom, però ħa nagħmlu kuntatt mal-lobby għandna fejn Louise u hemm it-tfal u nepotijiet, il-familja ta' Doktor u Mrs. Censu Tabone. Ħa nagħmlu kuntatt nisfel. Louise. I'm Louise. Hello. All right, Louise. Jina hawnhekk qiegħda mdawra bit-tfal ta' Dr. Censu Tabone, fadal biex jiġu, però inna nitkellmu kważi nofsija hawnhekk u tanti rakkontaw li affarijiet illi mhux għal xahar minut irridu nofsinhar ta' fil-għodu kollu. Kienu għadhom kif qed jgħiduli illi kull sena nistgħu ngħidu sena hemm bejnietkom, però gap waħda. Però mbagħad wara dik il-gap kien hemm it-tewmin, fil-fatt it-tewmin mhumiex hawnhekk u x'hekk. Waħda ma wasliċ. Waħda da ma wasliċ. Mela ħdejn għandi l-Mari Liz u x'hekk qed nipprova niftakar l-ismijiet kollha. Helen, Anna. Inti qaluli, minuta, skużani Mari Liz, x'inti qaluli ismek miskin vera da. Ma nafx għalfej, għalli ħadd ma jrid jgħid li għalfej. Il-miskin. Mux ħajjar ħallu. Mux ħajjar le. U le, għajdilom għalfej, għajdilom. L-għalnet kellu l-birthday l-bira, u xe. Happy birthday, ta' minna għidilek happy birthday. Għajdilna s-salfej. Esperienza taħħom. Eħe. Għadu esperienza. Għalix il-miskin. Għajdilna għalix il-miskin. Ħaxajdinna Mari Liz, alright, ħaxajdinna. Il-mama kull meta jiġi kollin dejjem tgħid wassal miskin, ċempel miskin, ħallulu xi ħaġa miskin għall-kollin. Minu l-fessut jiġifieri. Tal-mama naħseb il-miskin. Tal-mama. Jgħidu li jien tal-papa, ma naħmux ma naħsibx jien. Mela qiegħda bejn il-fessuda tal-mama tal-papa u l-fessut tal-mama tajjeb. Jajdu ħuti ta' fuldi. Eħe. Ħanerġa' ndur lejn il-birthday ta' Colin sewwa, għax Helen kienet qed tgħidli, Helen hija il-mara ta' Philip Farrugia Randon u kienet qed tgħidilna li fil-birthdays Philip jikteb għanja u mbumbardja mhux ħażin apparentament, ġ vera Helen. Kull sena jagħmlilna xi waħda u ma il-Colin il-bira. Bil-kbir. U il-mama ippruvat tiggusta, għax il-Filip tiggusta ħafna, imma l-bira kienet edha bejn naru l-ilma. Ma setax, ma kienix taf, għandix tiggusta l-Filip, jew tirrabja miegħu. Helen, tifla ta' politiku, kemm taffetwak? Kemm affetwatek fil-passat? Effetwatna fil-fatt li rridu noqogħdu iżjed attenti minn oħrajn ovvjament u t-tfal tagħna wkoll biex il-papa u l-mamma ma waqgħuhomx u nibqgħu nirrispettawhom biex ovvjament ħadd ma jipprova jsib xi ħaġa fuqna li ovvjament diffiċli speċjalment meta jkollok it-tfal ukoll issa t-tfal kulħadd ikun indipendenti. Il-papa ma tantx gawdejneh, però naħseb anki kieku ma daħħalx għall-politika, peress li kien tabib u dejjem jaħdem, kienet diffiċli għalina. Anna, kemm qegħdin b'kollox? Qegħdin disa u xek, tminja u wieħed? Jien number 9 imma hija ta' qablu ma niftakrux. Allura nikkonsidra ruħi bħala number 8. Neputijiet il-misluta. 19. 19 neputi. U meta qatt tiltaqgħu kollha f'daqqa bin-neputijiet kollha ġifieri. Ukoll. Sikwiet. L-aħħar li ltqajna kollha naħseb kien fil-miliet li għadda, konna kulħadd. Għax ikun hemm ġieli jkun hemm li jkun imsifer bħalissa hemm imsifrin, it-tfal ta' Monika msifrin, waħda ta' Colin imsifra. Però kienu qed jgħiduli il-mama fil-miliet tinsisti li ssajjar hi għal kulħadd tiġi. L-iktar li forsi nagħmlu huma nagħmlu il-mejda. U forsi l-ħaxix. Ħanifu ftit hawnhekk, ħanerġgħu ninaqdu fl-istudio tagħna ma' John, aħna nerġgħu nkunu magħkom inkomplu nsiru nafu aktar it-tfal ta' Dr. Censu Tabone aktar tard. Dr. Tabone, familja kbira immens. Tmien tfal, 19 il-neputi. Hekk meta tħares lejn il-familja tiegħek? Tara dik iċ-ċertu waqda, dik
dik l-armonija fil-familja, xi tħoss? L-ikbar soddisfazzjoni għal-ġenituri. Għana verament kena 10 tfal, għax kena wieħed prematur għax ġurnata. U għavu li għanna daħafna, għanedu għara kiku għanna wieħed li għandu daħsek snin qabel tal-axħar. Indurin it-tnejġej minn familja kbar, jena l-iżar u l-axar wieħed minn familja tiħi. Marija l-kbira minn 8, għadri għed ma jdejkunix, ek l-immaġinaw familja ħna. Sinjura Tabone, meta l-familja kienet għada iżar, fletat, tfal kienu għadhom iżar, kont tilab ma tfal, kont issib il-ħin biex tilab maħħom, biex tqatta l-ħin maħħom, peress li ovvjament minħabba li kien impenjat bħalma għaluma ma tantx kien ikun id-dar. Kont timla l-vojt tiegħu inti ma tfal? Jiena kont dejjem id-dar. Għax hekk mhux insajjar irrid inħitilhom, hekk mhux biss ħaġa waħda kont nagħmel fil-ħamsa u nofsta wara l-ofsinhar is-sitta. Kont naħla kullum kien, kont ngħidulhom issa wasal l-ħin u nraqqadhom. Daqshekk mieni. Daqshekk mieni. Daqshekk mieni kien. Fis-sitta minn hemm imbagħad ikunu forsi s-sitta u nofs is-seba' fimt. Imma intellaħhom fuq. Doktor Tabone. Biex nistriħ ftit għax imbagħad. Fellu da saf trid naħam nistriħ ma tmitti tfal, kulħadd kull ma hemm bejniethom sena u x'bdew jgħidu, sena differenza. Kienu joħodulha llum u nafx kienu jagħmlu. Kienu kwieti xejn, kienu kwieti jew kienu ħarbi. Mhux kulħadd għandu tiegħu. Mhux hekk. Doktor Tabone, inti okkupajt diversi karigi. Fosthom ngħidu hekk l-ogħla kariga tal-pajjiż ta' President tal-Repubblika, Ministru tal-Affarijiet Barranin, fil-leġislatura ta' snin 60 kont ukoll Ministru. Tax-xogħol. Daw l-impenji politiċi kollha li kellek. Kien hemm xi waħda minnhom li forsi hekk ħallit impatt differenti minn oħrajn fuqek? Imbagħad ħallulek kariki kollha x-xogħol kollu li tagħmel, dom x ma nafx kemm sena segretarju tal-Partit Nazzjonalista. Meta ma kienx organizzat kif imulhom, ma allura x-xogħol kbir jaħ fuq is-segretarju li jagħmel kollu xhu, jiktef kollu xhu, jżomm il-minuti u dokumenti tal-partit. Però ma tistax tgħid din aħjar minn din. Għax il-ħajja hija kontinwazzjoni ta' ħafna avvenimenti. Jekk tgħid li ma karika l-iktar li tatni sodisfazzjon, kien dawk is-sentej li għamilt Ministru tal-Affarijiet Barranin. Ma dina ħaġa personali, mhux għax vuol diri ma għamilx impenn f'kull ma kelli l-oħra, ma altru impenn, ma altru tkun kuntent. Mrs. Tabone, il-ħajja miż-żewġa fija tlajja u l-inżul. Immaġili xi darba bejnietna ta' qabbiżilek hekk tellaħħomlok. Ma xi darba ma mhux ħafna ntellaħħomli. Mhux ħafna, ħabba l-impenju tax-xogħol probabbli. Le, uħad ħaddejna aktar minn ġurnata. Le, għax aħna għamilna weda li ma narqdux miż-ġildi. So, never go to sleep with an argument unsettled. With a kiss. Always with a kiss. Always with a kiss. Għalli fuq ftita, u sewa xidder il-issa din il-diskursata diħla il-sritta interessanti. Għalli fuq għall-ħbarijiet, Dr. Tabone, u nerġaw nkunu maħkom il-telespettaturi, minnaw nuftiti uħrib, għaw maħna, għax għanna bżon nisiruna fuq izjed dwar din il-koppja l-lum għat t-ċelebra il-57 sena mil-jum ta' t-tix taħħom. Il-jum ġdijt il-kulħat. Allum u għal min dawk li għadhom kemm ingħaqdu ma nessa ngħidu qegħdin illum jiċċelebraw is-57 sena mill-anniversarju tat-tix tagħhom. Però qabel ma nkompli nistaqsikom ftit mistoqsijiet oħra, fuq il-linja tat-telefon hemm xi ħadd li jixtieq jitkellem magħkom, għandkom sorpriża dal-għodu. Hello! Hello nanna, nannu Michela! Happy anniversary! Ah, okay, kif intkom? Grazzi ruħi! 57 sena l-għajbirek, nan? Skużi? 57 sena, ma għafti daqsek. Daqsek kien għadu faċenzja f'xuxin. Kif inti tajba inti? You know right. Nofni li da bħalissa xadom, għadom s-seba u nofsa. Ejwa, xenedu. Imma, samma, right. Għana nkomplu
Nifko kontat fuq l-email. Eh, tamlu kontat bejn it-kom. Kontinu, kontinu. Interessanti, mi kalla n-ringrazzjaw kifetni dell-informazzjon, għax ma kosna fl-għet juża. Kifin, John, all-right? Jien all-right, inti all-right? Jien all-right, jien all-right. Għadina daċċa il-temperatura kifini l-Ingilterra? Awek etna l-ħabar jiddalodu, 7 gradi. 7 gradi? Somma, mux ħazin dalodu. Uwi, 7 gradi, mux ħazin. Michela, n-ringrazzjaw tal-li għamil dan il-kuntat maħna. N-ringrazzjawkom uħod, thank you very, very much. Un-auguraw lek il-komplament tal-mawra tijak fl-Ingilterra, ma nafx kemm mitwila, li kollok kollox pozittiv. Grazie ħafna, sena, jina settembru n-ġarru la maħta. Għalxe. Na, nibat lek e-mail jien, alright? Ok, Michela. Bye, Nick, me. Bye, Roy. Bye, thank you, bye, ciao. Mela, Michela, min-Ingilterra, n-neputijiet. Kif jini relazzjoni ta'kom, ma n-neputijiet? Ħafna tajba, ħafna tajba. Jina għandi soddisfazzjon kbira. Illi it-setax il-neputi gbar u zaħar jieġu juħdu parijiet minn għand. Eħe? U kafna f-farijiet. Juħdu fil-kamra wahdi, niskelmu, daqqa jamlu nejdilu, daqqa ma jamlux. Ma jħossu għom, jħossu għin ferħan bħinħin. Mux bista xaħdni nejġu fijom, ma għaxi għanajnu bl-esperienza tiħi, xaħġi ktar minnu għandi esperienza. Isma kellek ħafna ħanajdu għek laqat ma diversi nis. Ejva, ħanajdu għek taċertu kariga madwar id-dinja kollha. Fostom kellek udjenza mal-Papa. Iktar minn waħda kellna mal-Papa. Iktar minn waħda. Iktar minn waħda kellna. Meta tiltaqgħu hekk ikolkom din l-udjenza mal-Papa? Doktor Tabone, x'tajdu li xulxin? X'isir? X'tip ta' diskorsi sir? Jiddependi, jiena mort ħafna drabi uffiċjali. Mbagħad darba kellu ġentilezza jilqana meta għalaq na 50 sena. U bagħad li fotografija li qed nara kutturija b'dedika. Affezzjonata. Fatta che n'era un filmato, cola. Allora, da quel caso, vuol dire con che n'ha udienza il Maria miei, in taco da quell'ufficio di fit television n'era un taco ma col hat, ma qui a iena wahdi nkhajt mio iktar min darba. Ma naturalmente il highlights kienu wahda il visita ufficiali statali tiei ma Maria ftit wara l-silt president. Baħt il-laħħa li kenna Malta li kelli l-unur nilħu għawnek u inwastu sarajru fl-ħalħa bil-telaħ. U dak li jolqtok u jolqot il-kulħat li kiena jinħafna dik ġurnata kenna funzjoni twila fuq il-fosos u kemm ma kiexi kaxkan saħħeħ. Ma li mbaħt fl-airport qabel matlaħna jkollu mikrofon quddiemu eġa jisir ġuvni u jitkellem kisu maġara xejn. U rispondejt u għem, bat xie xarej wara, reġa għadda Malta, xkien ġej mill-Afrika, vista pastorali, kellu bżonni jinżel Malta għal-refueling. U dam Malta xie sija un-offs. U morna naraw barrajien, l-sħfijiet, il-Ministru, u liktar li domt mitkelmu, ek, tu per tu, konna bil-ħeda. Ġessi ġiet li poġġew quddiem is-sits kollha tal-ajruplan, kien dikinhar. U tkellimna ħafna affarijiet li normalment fil-ftit żmien li jkollok miegħu titkellem fuq l-affarijiet li tkun mort biex titkellem miegħu naturalment. U anki għaddieli opinjonijiet, pereżempju darba saħsejtu għaliex hawnhekk każ ta' vokazzjonijiet saċerdotali. Qalli għax iż-żgħażagħ tal-lum ma jridux. Jikkommettu riħum għal-ħajjitum kollu. U kultant din tiġri għazzwieċ u kollu, dik rridu nbidlu l-ferma. Dik nibqajt niftakara. Għamlu, għamlu ġolamlu kontat ma Luiz, spela li xmina un-niftiti uħor, sa nitkelmu ma Dr. Tabone u ma s-signurati għaw dwar xi delizzi partikolari, ma għanni naqdu ma Luiz l-ewel. Għadar, boħran il-għawkom għawnek ma l tfal imdawra jina tfal, insomma, ma tant intom tfal uħis. Għadar ġon kellem il-kollis, eżatt, eżatt, eżatt. Inti isek tfal tgur għax dibqajt il-fessu tiġbir. Kollin, kien għat jgħidu li il-mama u l-papa ma tant ma jamlu xej minn għar xurxin. Il-mama dejjem mal-papa u l-papa dejjem mal-mama u xej. Uwa minnu, ħaġa li tina soddisfazzjon kbir, għax laqda naraw bejnietom. Ija
xempju eżempju għalina u għallu li dina u koll. Pero kienu jżommu ħafna lilkom, kienu strikt ħafna maqom, pero mat-tfal taqom mux daqsek kienet attajli ma liliz lawu. Ma jiddispieċi nix illum li kienu jibsin maħna, għax ta' un-edukazzjoni basic education soda. U pero mat-tfal taqna u ma jajdulna, specialment il-papa jajt, aħna nħobbu għom, naqs kent ħobbu għom intkom, pero ma nix responsabilta taqom. Fil-fatt, il-nepotijiet u dina jihdu għost bija, kemm il-mama l-papa, jimurru għandhom għal-pariri għandhom xie problema. Għandhom jimurru, naturalment, jajdolna li tfal ġo għanna taf ġo. Jihdu għost. Tajni għom xie parir, talbuna xie parir. Speċ ta' għandhom marru mux għanna. Mux tal-li l-boyfriend. Minu ta' wahda ta' għax, bla mikrofon. Il-boyfriend. L-ewwel nilandu n-nanna jkun jafu bihom u bat. Eħe, mbagħad wara intu. Kif għandek il-mikrofon, inti Marilyn, kien kont qed tirrakkonta l-istorja l-ewwel. Kellek ta' sentejn, meta kellek sentejn inti. Ajja, niftakar. Ma smajtux il-kumment li għaddit għandna. Għalt lek il-bira, għax inha kellek sentejn. Bżax għal. Kelli xi tliet snin. U il-mama kienet ma tiflax, ħaġa li maħniex mdorrijin biha lill-mama tibqa' ġo soda, għax rari. U il-papa mar biex jagħmilna jitmalna suppos. U mar jallilna l-bajt. Poġġa l-kazzola fuq in-nar u ttaħħal il-bajda. U jiena innoċentament qed lill-mama sutu tagħmel l-ilma fil-kazzola. Daħħal il-bajda b'xi. Kien jidher li l-mamma ma tantx tkun fis-sodda. Ma tantx jagħmilkom il-breakfast. Xej ma kellu pratika. Pet, iż-żgħira pet u xejn. Le, m'intix iż-żgħira, all right. Tixi żomulek jiena ma jien number 6. Għandna żgħira, sorry. Il-misluti, għaliex jgħidu l-hom il-misluti. Mela san kelmek tal-aħħar, il-pet sensaqsija, għaliex kienu qed jgħidulek illi qed jgħidu hawnhekk illi kif appena tiftaħ il-cupboard jaqalek kollox kull ma tmiss tkisser ma. Ma ngħidlek dih vera clumsy, però huma wkoll ikissru. Imma li nagħmel jien iktar jide. Lemma veru darba Ġawana t-tifla ta' kolin għalqet minn snin. U kellhom tagħti fil-ġnien tal-mama l-papa. U di kellha l-mama tagħha għamlitilha cake forma ta' 8. Kollha smatis kienet, ġifieri kollha il-kuluri kollha blordni u sistemati. U qalt li mela tellaħuli fil- jibdew jgħiduli oqgħod attenta u kif jgħiduli oqgħod attenta aktar issir nervuża. Insomma, tilha b'dal cake. It-tfal kollha jħarsu lejja, nitgerbek u jaqali fil-ħamrija. Ma kienitx esperjenza. Baqgħu jgħidulek, baqgħu jgħidu fuq u jfakru ilek. Jimporta ħa noħodlok naqra il-mikrofon. Kellek kejk ieħor li waqgħajt ukoll. U kemm id-dar. Tal-griżma tiftakar meta għamlu l-griżma tfal. Waqala fil-karozza kellek tiġen tieħdu għand minn biex jirtukkawula. Mela mhux ta' b'xejn jgħidulek. Mela meta tifla jżid. Għandi t-tifla żewġa xi sena u nofsilhom. U ġiet tara l-kek, il-kek għamlitu l-mama u jien. Iżjed il-mama għenitni. U paġġiet biex tgħinha ndaħloh fil-van biex biex noħduh. Fis-sala, mhux awtu vod. U t-tifla qatt li ma l-anti pet setin. Pet mhux qed toġobha l-konverzazzjoni. Aħjar nerġgħu morru fuq ħalli. Aħjar, fidejk John. Grazzi Luis. Hekk smajna li imin alla ma nagħtetlekx kariga ta' xi xef, eh? Fajt il-bajda fil-bot minar ilma. Ma dam ma fajt li jiġru, ma tkunx jina nista' ngħid l-istess għalija jina fil-Ċina hopeless, m'għandix idea. Però ħalli nitkellmu fuq id-delizzji. Smajn iktajt l-ewwel li saħ ta' Mikel li tuża l-internet il-computer. Il-passatempi tiegħek x'inhu huma? Issa li inti llum il-ġurnata m'intix marbut b'karigi, m'intix impenjat politikament. Nakra un iktieb, ma ngħaddi ħafna żmien fuq.
fuq il-computer, u bl-internet għandek id-dinja kollha, u żomruħi għal-ġornu mal-speċjalità tal-għajna fil-medicina. Għadek sa' fuq l-internet, użgur, żomruħi għal-ġornu ma' għadniġ naħdem, kif nagħmel nuċċalijiet li tfal tiegħi ma naħdimx, ma żomruħi għal-ġornu, xi dak kellimni nisma' xi ħaġa x'qed jagħmlu, inkun naf xi affari. Kemm hija tabib tal-għajnejn, Dr. Tabone? Ħadd il-lawrja fl-1937. Taf xi ħaġa fuq l-għajnejn mela mhux bħal bajda fil-mesħuq. Naħdem xi ħaġa naf. U kelli esperjenza anke barra minn Malta x'kont ħafna snin consultant tal-World Health Organization propju fuq il-marda ta' trakoma li għandt jien ukoll bidin tiġi mirbuħa illum mill-mezzi li aħna għandna. Għadimt ħafna snin bħala consultant, kont imur u niġi, short term consultant, għax ma kontx nista' ħalli xogħol Malta, speċjalment fil-Far East. Mort ħafna pajjiżi, l-Iraq, Taiwan, l-Indonezja, Maleja. Id-dawra tal-globu. Ġiet vjaġġajt miegħu inti sinjura Tabone? Mhux fuq ix-xogħol. Le, fuq xogħlat? Fuq din interessanti, għaliex min ikun mal-WHO għal iktar minn sena jippermettulu li jieħu l-familja u jħassulu kollu xal-familja. U jiena meta bdejt vjaġġ speċjalment f'Taiwan li kien se jkun irrikorri kull sena dont imur għal 6 snin, tlabt nistax nieħu l-familja miegħi. U xen raw il-kurrikulu vidi kemm għandi tfal, għallu li kieku naħdu l-familja tiegħek, dak il-proġett jinħalla fil-flus ta' familja tiegħek. U fil-fatt speċjalment mur waħdek. Dejjem mur waħdek kont imur. L-iktar li dom sitt xhur, bat xahar, xahar u nofs, xahrej, kważi kull sena. Inti għandek delizzi smajt iktar l-ewwel meta kienu żgħar it-tfal kont ħetilhom ukoll. Kont dilettanta tal-ħinata kont ħobb ħej. Kollox jien ħetilhom kont. Dejjem, għadek għadek ċekk xi ħaġa xejn. Il-bżon. Tissa l-bżon. Dilettanta ta' tissir, sinjora. Għafna. Għadek smajtom jgħidu l-għaw li tinsistillek la tal li tissajjar inti. L-ispeċjalità xi tkun? U l-keks, l-keks ta' tixna mill-lum l kol. U kol. Tatfal kollha bitulhom. Fil-fatt, fil-fatt għadna li għandhom ċertu delizzi, però jien qatt ma kont u impressjonanti huwa ħanurikom ritratt ta' sport li mhux normali naraw ritratt ta' l-ex-president ta' Malta ħana jippratika tal-isport, ħanurikom dan ritratt. Dr. Censu Tabone u s-sinjura tiegħu fuq il-ġetski. Da fejda? Fej kien da? Dana kien waħda mill-anniversarji tagħna. Father's Day kien. Father's Day kien. It-tfal krew jott u ħaduna ġurnata fuq dan il-jott. U wara li kielu, it-tfal kien hemm ġetski fuq dan il-jott u bdew jiġru l-ewwel hemm. U fl-aħħar tħajja kien ukoll. U l-ewwel mort ma' kolin warajja. U ħadd gost. U ftit wara mbagħad ġiet Marija miegħi. Ma tantx ma tantx ħallet gost, le. Tinkwieta. Tinkwieta. U mispidi huwa fenomenali. Hija eżilla rajt ruħi, kif ukoll żgħir l-għada kont nixtu wieħed. Ħaġa sabiħa ħafna. Dik id-darba għamilta ta' fil-. Dil-ħanta tal-isport. Ġera xiftit, ġera. Kemm id-dini. Skura, ġbint it-trot il-kem tifla. Assolutament. Hija sensazzjoni li qatt ma ħassejt qabel. Dil-ħanta tal-isport? U mhux ħafna, mhux ħafna. Mhux ħafna, ma segwix futbol u. Insegwi, insegwi. Minn fuq il-putruna insegwi ħafna. Ma tantx kont. Li kol insaqsik il-mistoqsija. Tennis kont nilab xiftit. Ikkun nistaqsik il-mistoqsija li normalment saqsu lil ħafna meta jkunu jgħidu jsegwu l-ballun. Mali matin tissajdi għandi. Għax hawn Malta għandna l-fans tal-Ingliżi, għandna l-fans tal-Taljani, ftit tażmin faċċaw mal-Ġermanja, mal-Brażil. Mandi nibda wieħed partikolari, nħogost nara partita sabiħa. Dal-aħħar ma nafx għaliex. Bdejt inżomma l-interna li bda raġuni, ma li bdejt inżomm magħhom belew sejrin lura. Għalix ngħid li eżammejt magħhom jien ma. 57 sena mill-jum ta' tixtaqhom. Għadda tażmin kollu, għaddejtu minn diversi fażijiet tal-ħajja, rabbejtu l-familja.
breakfast room tal Westin Ragnara Resort mal familja Tabone u ma kellimx lil Francis l-ewwel ma tawx ċans in-nisa jgħid kelma però qaluli li l-iktar wieħed mistħi vera. Ħadd mistħi. Naħseb minkejja li konna twinja xort. Xorta waħda kulħadd. Xorta kulħadd kellu l-ispazju tiegħu fil-familja. Naħseb meta konna tfal il-mamma kienet tikkontrollana billi tajt li tagħlaq il-persjani kmieni ħalli id-dlam jiġi qabel. U ftit qabel. U ftit qabel kienet tajtilna r-rużarju naturalment minn dak il-ġiri u dak il-ġel u dak il-ġliet kulħadd joqgħod u kulħadd jorqod. Meta mbagħad iktar kbirna u iktar sirna nagħhu l-affarijiet. L-iktar l-iktar ħaġa naħseb li x'issru kienet meta l-affarijiet elettroniċi nsiru nafu kif inħadmuhom mingħajr ma naqraw l-instructions. Naħseb dik tibqa' xi ftit. Dik speċjalizzazzjoni ta' papà. Vincent naħseb. Vincent naħseb l-iktar wieħed idhom ġurnata jaqra l-instructions qabel. Ma dak qabel ma. Però ta' Vincent jibqgħu, tiegħek ma jibqgħux. Dejja hawnhekk għandi lil Philip Farrow Gerandonini huwa l-raġel ta' Helen waħda minn. L-unika wieħed. Importanti nistabbilixxu dejjem ngħidilhom ir-raġel tal-aħjar waħda. Tal-aħjar waħda. Dina dejjem mbagħad tattira ċertu protesta kontinwa jiġifieri. Nimmaġġi. Stat ta' fatti. Tal-aħħar jew tal-aħħar. Jikkont għandni żgħira wis biex tażilni fil anyway. Ta' veru ta' veru. Ma nafx ta' fiex l-ewwel kienu se jirrakkontaw li xi storja fuq xi barbecue. Ma nafx inti kontx involut. Jiena jekk ma nkunx involut. Jiena ma jkunx. Nispiċċa ndaħħalha l-istorja f'xi għania wkoll ġifieri. Li tal-barbecue kienet dik, aħna ngħidlek dik aħna Colin u Franz. Ċe Franz kien qiegħed mal-barbecue. U da miskin xej spiċċa isu sosiċ. Maħru jere kollox. Kolin jgħed ftit fil-kantuniera forsi jgħu għullu ġaħad. Kien wara l-barbecue koll. Kien wara l-barbecue jgħu għullu ġaħad. Miskin wara Franz kien spiċċa kważi hot dog. Kolin jgħed imfda. Il-mama Ja ħasra, murtu xaġa xi xrob il-kolin. Miskin. Għandu sħara fuq. Lill-baratija jaqgħu. Nixtieq naħtaf dil-okkażjoni billi ngħid kemm hija ħaġa kemm kienet dejjem esperjenza sabiħa. Din ifforma parti minn il-familja. Ilalix jiena sibt imħabba kbira. U jiena edukajni għajdi bil ħabba. Wasal il-fej. Process. Fil-fatt fil-fatt hija fil-fatt għadni kif għadt anki li telespettaturi jiena li fisem net television minn fuq s'isfel l-impjegati kollha inkluż l-impjegati kollha tad-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista l-Gazzetti, Nazzjoni, il-Mument, Radio 101, l-istaff klerikali amministrattiv, il-Partit Nazzjonalista, ma jonors, jawguraw lill-Sinjur u Sinjura Tabone ħafna snin ta' feliċità, kuntentizza u grazzi li tnejli jintom ta' kemm għamiltu għalina l-koll għal-pajjiżna, għal-Malta. Grazzi jilkom. Ġenerużi u ġentili ħafna. Thank you very, very much. Dini okkażjoni li ma ninsew qatt, aħna minnhom ma nixdri nistennew ħafna imma fidejhi bambin. Grazzi ferm. Nisperaw li l-qoddim ikonna opportunità ndawru l-Dr. Tabone u Mrs. Tabone
madwar il-studio stanax għadu maġiċ fil-fadda konna dil-opportunità nindawru attenti għax dak kif jara magna jizar magna jizar magna bastem instructions nijimijaw ġo nijimijaw laqqas il-frans dina ħaġa ħaġa taħum kif jara magna l-instructions jarmu għom maħmx għalfej jizar magna Izzarma, biex jaraw minn ġewwa, il-verità hija jirna xilhom tagħmlu għabxi mod jew. Nasal għall-konklużjoni għaliex Filip Farrugia l-għandol qed marret isuq. Ma jaftalux il-karozza. Filip iġali xi kultant. Izzom xaħar. Ġi li nejnu, ġi li nejnu. Ma teħli ġib li ftit musmar, bħu zibbi ġuġu l-mazzan għaffek. Nismaġ firri ċertu għadġettivi. Komplimenti. Ma somma, t-kampa me lawjo minne. Le, niprofa na me zbalja, jeposta. Għalli ma ġaċi għaj. Ma għarri. Għasħi għaddemmo. Infatti, jwa, Luis, konna temmu dan il-program speċjali għaw l-lum ħadna ftit tal-din iktar mħabba. Mħabba l-okkazjoni, ovvjament. Grazie lilkom il-telespettatori tal-kontu għana l-lum f'din il-ġurnata. Grazie tal-qrin u konti ċelebrawa ma' Sinjur u Sinjura Tabone fil-ġurnata tal-anniversario tagħhom l-appuntament tagħna għal-malkom għada u sebata fil-ħodu fuq Net Television Jum Gdid. Ciao! Grazie ħafna.